Raġel ta' 31 sena mill-Gudja tressaq il-qorti akkużat bl-attentat taqtil ta' Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu. Il-każ seħħ ix-xahar li għadda fl-imsida u l-akkużat Jonathan Paċ wieġeb li mhux ħati. Paċ li għandu 31 sena qiegħed jinżamm il-ħabs ta' Kordin. Jonathan Paċ qiegħed ikun akkużat ukoll li spara f'żona residenzjali li għamel ħsara l-karozza u li kellu fil-pussess tiegħu arma tan-nar. Muscat li weġġa serjament sofra minn żewġ tiri f'rasu waqt li kien fil-karozza tiegħu fil-lejl ta' bejn is-7 u 8 ta' April. Dakinhar huwa saq sal-assa tal-Pulizija tal-Imsida fejn talab l-għajnuna. Wara diversi ġranet fit-taqsima tal-kura intensiva huwa ħareġ mill-isptar ftit tal-jiem ilu. Il-vittma Vince Muscat huwa wieħed mill-akkużati f'każ ta' attentat ta' hold-up fuq il-kwartieri ġenerali tal-HSBC f'Ħalqormi fl-2010. Huwa wkoll mixli bl-attentat tal-qtil tal-kuntistabbli Kenneth Ċangura u Kurt Gawci li prova jisraq bank u li żamm 3 kuntistabbli tal-Pulizija kontra rida tagħhom.